L-iżvilupp ta' range internazzjonali tal-isparar hija proposta li se twassal mhux biss għal turiżmu sportiv f'pajjiżna, iżda se tassigura li jikber it-talent fil-qasam tal-isparar fuq il-plattini. Iddikjara dan ma' One News il-President tal-Malta Shooting Federation Karmel Kaskun li deskriva din il-proposta bħala l-ħolma ta' ħafna mit-tiraturi. Inizjattiva tajba illi aħna bħala federazzjoni inna nixtiequ għaw nħolmu fuqha mhux sena imma snin irrid ngħid. Dal-isport tagħna kif taf inti huwa sports li Malta bħala Malta għamilna suċċess, nixtiequ nkabruh għaw entużjażmu għalih u nista' kien ħolqu faċilitajiet aktar fejn jista' jiġi prattikat. U jkollna nies minn barra jiġi jippratikaw ħaw Malta, apparti li ovvjament nkabru ċ-ċans illi t-tiraturi tagħna ikollhom ma' min jikkompetu anke ma' nies barranin għal biex ikabru l-istandard, ikollna wkoll iċ-ċans illi Malta bħala Malta aħna bla l-isports ngħinu anke turiżmu l-isports turizm, ġifieri di hija xi ħaġa interessanti ħafna u l-ħolma ta' ħafna mit-tiraturi li jiffrankwentaw hawnhekk. L-eks tiratur Olimpiku Franz Paċ jgħid li inizjattiva bħal din tagħmel differenza kbira fil-livell tat-tiraturi f'pajjiżna. Il-proposti huma proposti tajbin, they have been in the pipeline for quite some time now u dirna nitkellmu fuqhom ma' żmien twil ħafna issa, naħseb wasal iż-żmien li nieħdu azzjoni fuqhom u nispera li jsiru għax verament jistgħu jgħinu kemm ekonomikament in Malta billi jkollna turiżmu sportiv, kif ukoll il-livell ta' tiraturi tagħna jola ħafna billi meta nġibu tiraturi minn barra minn Malta biex jikkompetu hawn Malta livell jola ħafna, jkun jistgħu jikkompetu ma' nies champions tad-dinja tiraturi li rebħu l-Olympic Games u ħafna tiraturi oħra. Il-proposti ta' gvern ġdid fil-qasam tal-isports jiffukaw fuq dixxiplini oħra. Il-plejer internazzjonali tal-water polo Matthew Pizzani jgħid li l-proposta biex jiġi żviluppat indoor pool bis-sem tas-settur privat hija essenzjali kemm għal dawk li jitħarġu fl-awm u fil-water polo. F'da żminijiet l-iktar inħossuha niġġieldu kontra l-elementi kollha fejn tara tfal żgħar jowmu kontra x-xita, il-maltemp u iktar rar bħalna meta nkunu qed nipprattikaw sports semi-professional illi tkun qed tagħmel it-taħriġ tiegħek u minħabba safety reasons kif ikun hemm berqa itellgħuna f'nofs it-taħriġ jew fil-bidu u nkunu kollna niefqu minn dak li nkunu qed nagħmlu. Jien naħseb li l-proposta ta' Dr. Muscat li jsir indoor pool huwa xi ħaġa essenzjali għall-isports tal-swimming u tal-water polo fejn nieħu eżempju mill-Ewropa jew pajjiżi oħra toddhom fuq subajk il-postijiet fl-Ewropa fejn qatt hemm pixxini outdoor. Il-plejer professjonali tal-snooker Alex Borch faħħar il-proposti ta' gvern ġdid brabta mal-isport li jipprattika. Sebu proposti tajbin, jiena nitħaddet fuq l-isports tiegħi li huwa snooker. Hemm bżonn li jkollna akkademja għalina minn dejjem konna nixtiequ l-akkademja. Bdiet taħt dan il-gvern ħanejdu hekk imma tħallit kważi nofs leħja ma tlestitx. U hemm karba speċjalment mit-tfal iż-żgħar li jixtiequ jipprattikaw l-isport tagħna imma l-iżvantaġġ huwa li ħafna mill-imwiet tal-snooker issibhom ġew gażini tal-banet jew politiċi, il-ġenituri ma tantx ikunu jistgħu jibgħatuhom f'dal-postijiet u għalhekk hemm bżonn ħafna li jkollna lill-akkademja titlesta biex inkunu nistgħu nibdew bi programmi u taħriġ kif suppost għal dawn il-plejers żgħażagħ.